It-tnejn filgħaxija f'dik li kienet l-ewwel intervista tiegħu fuq ix-xandir nazzjonali, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-kabinett ta' gvern ġdid. Il-Prim Ministru qal li se jkun hemm bidliet fil-kabinett li hemm bżonnhom biex gvern ġdid jagħti r-riżultati li pajjiżna għandu bżonn. Se tagħmel tibdiliet? Iva, bil-fors. Ħajkun hemm bżonn ta' tibdiliet sabiex niddeliverjaw minħabba l-partikolaritajiet ta' din leġislatura, x'inhuma l-partikolaritajiet li joħorġu mal-ewwel din leġislatura. Il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea 2017, ġifieri dik ħatibdel ix-xeħta ta' din leġislatura minn leġislaturi oħra, għaliex ħajkun hemm mill-inqas sena u nofs illi fih il-Gvern Malti ħajkun impenjat bil-kbir għal laqat fl-Unjoni Ewropea fi Brussell kemm qabel u waqt il-Presidenza. Joseph Muscat qal li fil-kabinett se jkun hemm Ministru li fost affarijiet oħra se jkun qed jibda mal-ewwel jaħdem fuq il-Presidenza Maltija tal-Unjoni Ewropea tas-sena 2017. Proġett li gvern ġdid irid li jaħdem fuqu mal-Oppożizzjoni. Nixtieq li nużaw l-aħjar talenti li għandu l-pajjiż anke n-nies li jinsabu fil-Partit Nazzjonalista biex ma tkunx okkażjoni ta' nofs poplu, ma tkunx okkażjoni partiġjana, imma tkun sforz nazzjonali ġenwin. Fuq ix-xandir nazzjonali, il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li diġà beda jagħmel kuntatti ma' wħud mill-kandidati eletti dwar il-formazzjoni tal-kabinett. Iżda tenna li l-kabinett jitħabbar b'mod uffiċjali l-erba'. Kien hemm nies li għandhom professjoni li saqsejthom mhux biex jieħdu kariga ma jekk għandix nikkonsidrhom għal-kariga u dak huwa l-proċess inizjali li għaddejna minnu. Għada jkun il-ġurnata fejn nistgħu naraw li jkun hemm riżultati pjuttost definittivi. L-erba' ħankunu qegħdin nħabbru l-kabinett. Spjega l-istruttura li se jaħdem biha il-gvern ġdid immexxi minnu. Fil-fema tiegħi il-mod ta' kif ħankun qed nistrutturaw dan il-gvern huwa wieħed fejn ħajkun hemm il-Ministru u s-Segretarji Parlamentari, imma mbagħad proġetti differenti naħseb għandhom jitlu li jkunu responsabbli għalih nies eletti fil-Parlament, ma naħsibx li hemm problema, ċertu anke proġetti leġislattivi, u ngħid li għandhom jiġu anke jkun involuta l-Oppożizzjoni stess. Għandi idejat dwar kif l-Oppożizzjoni, anke rappreżentanti fil-Parlament mill-Oppożizzjoni jistgħu jkunu involuti fil-punti importanti tad-decision making process. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif gvern ġdid se jkollu wkoll ministeri li jiffukaw fuq aspetti li sal-lum il-ġurnata kienu jintilfu f'ministeri oħra. Kif ħataraw nhar l-erba' li ġejjin ħajkun hemm areas li sal-lum il-ġurnata kienu mitlufa f'mega ministeri u li fil-fema tiegħi jistgħu joħolqu postijiet. Tista' tina xi eżempji? Waħda mill-affarijiet li f'dal pajjiż qatt ma saret pereżempju u daħħal we will couple it with other things. Hija l-fatt li il-growth areas fil-ekonomija ħafna drabi kienu il-financial services u remote gaming. Madankollu huma mitlufin f'Ministeru tal-Finanzi biex ngħidu hekk bil-kobor. Dawk naraw funzjoni speċifika ħafna lejn li jkollna responsabbli politiku lejn growth areas li jista' min ikun qed jinvesti f'pajjiżna jkollu interlocutor mal-ewwel. Joseph Muscat saħaq li l-ewwel priorità ta' gvern ġdid huwa l-pjan tal-enerġija għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u ilma. Sal-aħħar tas-sajf il-gvern ikun qorob lejn li jieħu d-deċiżjonijiet maġġuri biex jingħata t-tender għal bini tat-terminal tal-gass. Mbagħad se jkun hemm pereżempju ordni lill-MEPA illi itlaq kollox minn idejk għax din hija l-prijorità tagħna. Il-MEPA ħadd tkun mistennija li tagħmel l-istess affarijiet li għamlet pereżempju bis-Smart City. Ma kienx hemm burokrazija żejda fi Smart City. L-istess affarijiet li għamlet bil-bini tal-Parlament il-ġdid. Ma kienx hemm burokrazija żejda biex jsir dak li għandu jsir. Nista' nsemmilek anke ċertu proġetti privati li ġew fast tracked. Il-regoli jiġu imħarsa, imma l-affarijiet m'għandhomx għalfejn jorqdu. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern il-ġdid se jkun wieħed miftuħ beraħ għal Maltin u l-Awċin kollha. Nibdew l-iktar xogħol importanti. Nintaqgħu man-nies hemm barra, man-nies li joħolqu x-xogħol, mal-ħaddiema, mas-soċjetà ċivili biex dan il-gvern ma jkunx magħluq f'Kastilja. Dan m'għandux ikun gvern magħluq f'Kastilja, għandu jkun gvern bil-bibien miftuħin beraħ għaċ-ċittadini Maltin u Awċin kollha.